L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kien evakwat wara suspett li bagalja kien fiha materjal splussiv. Il-bagalja markat darbtejn meta ddiet minn taħt il-magni tal-X-ray, bilan li titħares is-sigurtà pubblika u bħala prekawzjoni ma tieħed ebda riskju u n-nies ġew evakwati mis-sezzjonijiet ta' tluq u l-waslit. Eluf ta' passiġġieri ħonqu l-parkeġġ tal-ajruport waqt li kienu qed jistennew f'xemx qalila u dan mingħajr ebda idea ta' x'kien qed jiġri. Aħna konna ġew qed nistennew it-tifla ġej minn Holland u f'daqqa waħda għallulna ħorġu. Daqshekk nafu u minn hemm niżlulna wisfel. Issa tħossok naqraw u ma nafux xew jiġifieri. We're just evacuated out of arrivals. So we don't know what's happening. What were the instructions? Just get out. And at what time did you have your flight? Our flight was in about, Colin came from Australia and his flight was in 1:15, 2 maybe? 2:15, and ours was in about 10 minutes before that. They just said that we should be evacuated for security reasons. ġara ħna qalulna qatlu ħna l-bagali qal joħorġu barra għax hawn I just arrived and my suitcase is there somewhere there. I think we've been waiting here for a couple hours now, or an hour or two, yeah. M'għandix idea, aħna ġest ġejna biex nwasslu xi ħadd, ġifieri f'daqqa waħda jtulna biex noħorġu. We have been told nothing. We don't know anything. I'm not worried. Fuq in-naħa ta' ġewwa tal-ajruport passiġġieri li kienu għadhom kemm waslu f'Malta ma tħallewx jinżlu minn fuq l-ajruplan. Wara ħidma fuq il-bagalja suspettuża rriżulta li l-materjal fiha kien apparat tal-għaddassa, proprjetà ta' raġel Ingliż li kien sejjer l-Ingilterra wara btala f'pajjiżna. Ir-raġel kien mistenni jaqbad it-titjira tal-Air Malta KM 146 lejn Manchester li kellha tħalli Malta fit-23 ta' wara nofsinhar. Titjira li kienet skedata mill-ġdid għas-7 ta' filgħaxija. Il-passiġġier mar jiekol f'restorant fil-qrib wara li kien għamel iċ-check-in u minkejja li kien imsejjaħ għal 3 darbiet baqa' ma nstabx. Dan anqal suspetti kbar fil-bagalja u ssejħu fuq il-post il-pulizija flimkien mal-membri tal-Bomb Disposal Unit u l-membri tal-EOD tal-Forzi Armati ta' Malta. Wara li kien stabbilit li ma kien hemm l-ebda periklu, l-ajruport reġa' beda jopera. Biss konsegwenza ta' dan l-inċident ġew affettwati mill-inqas 7 titjiriet li kellhom iħallu Malta u 9 titjiriet li kellhom jaslu f'pajjiżna, dawn it-tardjaw kollha. Waqt il-ħin ta' stennija u kaos barra l-ajruport kien hemm ukoll problemi bil-linji tat-telefon.